Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Roħ Paul, Rita, Mario Gawci u Joseph Vella. L-lum is-Sibt sejrin nagħmlu hekk il-Qudiesa tal-Verġni Mqazza Marija bħala l-ħarsien tal-fidi tagħna. Ejjew nitolbuha biex tenna ħalli aħna nikbru fil-fidi tagħna, fil-fiduċja tagħna lejn Alla. U għalhekk filwaqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna jeħud nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti tajt il-Verġni Marija, l-Om glorjuża ta' Kristu, biex tkun ta' ħarsien għal dawk li jitolbuha. Għatina li bit-talb tagħha aħna nkunu qawwijin fil-fidi, sħaħ fit-tama u dejjem imħeġġa bl-imħabba. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għali mit-tieni ktieb ta' Samwel. F'dak iż-żmien il-mulej bagħat il-Natan il-profeta għand David u marandu u qallu. Kien hemm żewġ tirġiel mill-istess belt, wieħed sinjur u l-ieħor fqir. Is-sinjur kellu kotra kbira ta' naċ u bakar. Il-fqir ma kellu xejn ħlief ħarufa żgħira li kien xtara. U rabbija u kibret flimkien miegħu u ma' uliedu. Kienet tiekol mill-ftiet tiegħu, tixrob mill-qus tiegħu u torqod fi ħdanu. Għalih kienet kisa bintu. Darba waħda ġie vjaġġatur għand is-sinjur, dan ma kellux qalb jieħu n-naċ u l-baqar tiegħu biex jelesti l-ikel lill-vjaġġatur li kien wasal għandu. Ħal ħarufa ta' dak li msejker raġel u ħejja l-ikel għal dak li kien ġie għandu. David xel bl-adab għal dan il-bniedem u qal lin-Natan: Daħs kemm hu ħaj il-mulej, il-bniedem li jagħmel dan ħaqqu il-mewt. Il-ħarufa iħallas għalija 4 darbiet għax għamel dan u ma kellux ħniena. Imbagħad Natan qal lil David: Inti hu dak il-bniedem u issa dan jgħid il-mulej ma titwarrab qatt ix-xapla mill-familja tiegħek talli int stmerrejtni u ħadt il-marturija il-ħitti biex tkun martek. Dan jgħid il-mulej: Arani, sa naqlalek l-inkwiet mill-familja tiegħek stess, noħodlok in-nisa tiegħek minn taħt għajnejk u nagħtihom il-ħadd ieħor u jimtet magħhom għad-dawl ta' din ix-xemx. Int għamilt kollox bil-moħbi, imma jien nagħmlu għad-dawl tax-xemx quddiem Iżrael kollu. U David qal lin-Natan: Jiena dnibt kontra l-mulej. U Natan wieġbu: Il-mulej ukoll ħafirlek dnubek, int ma tmutx, imma billi int b'emilek stmerrejt il-mulej, l-iben li jitwelidlek żgur li jmut. U Natan mar lura l-daru, u l-mulej darab it-tifel li wildet lil David mal-turija u marat. U David talab il-Alla għat-tarbija u sam, u mar u għadda l-lejl mixħut fl-art. U qadu x-xjuħ ta' daru ħdeħ biex iqajmuh mill-art. Iżda hu ma riedx u ma kiel xejn magħhom. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajl lill-Alla sam responsorjali ngħidu flimkien: Oħloq fija qalb safja o Alla, oħloq fija qalb safja o Alla. Oħloq fija qalb safja o Alla, o spiritu qawwi ġeddet fija,
la twarrabnix minn qudiemek, tneħħix minni l-ispirtu qaddistijek fl-imkien. Oħloq fija qalb safja u Alla. Rod li lena tas-salvazzjoni tiegħek u bi spirtu qalbini wettaqni lil midinbin nallem trikatek u l-ħatjin lejk jerġgħu lura fl-imkien. Oħloq fija qalb safja u Alla. Eħlisni mill-pjena tal-mewt u Alla, Alla tas-salvazzjoni tiegħi u l-sieni jfaħħar il-ġustizzja tiegħek. Iftaħ li xoftejja Sidi u fommi xandar it-tifħir tiegħek fl-imkien. Oħloq fija qalb safja u Alla. Inkumu bil-wieqfa. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Alla hekk ħabb id-dinja li ta' l-ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx iżda jkollu il-ħajja ta' dejjem. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Dakinhar x'insar fil-għaxija Ġesu qal lid-dixxiepli ejjew naqsmu għax-xatt ieħor. Ħallew in-nies u ħaduh magħhom kif kien fid-dgħajsa u marru miegħu dgħajjes oħra. U qam riefnu kbir u l-mewġ beda tila għal ġoddajsa hekk li kienet ġabdiet timtela bl-ilma u kien fil-poppa rieqet fuq imħadda. Għajmuh u qalulu Mallem, dan qisu mhu xejn għalik li aħna se nintilfu. Imbagħad qam ordna lir-rieħ u qal lill-baħar iskot biżżejjed. U r-rieħ waqaf u waqfet kalma kbira. U qalilhom dal-biża' kollu għaliex, mela m'għandkomx fidi? U qabadhom biża' kbir u bdew jgħidu lil xulxejn dan minnu mela biex saħansitra r-rieħ u l-baħar jisimgħu minnu. Il-kelma tal-mulej. It-talba tagħna hekk illum hija talba li jednija permezz tal-kelmiet tas-salm. Oħloq fija u Alla qalb safja. X'nifhem meta jien ngħid oħloq fija qalb safja? Li jkun perfett? Le eżjes, x'inhi l-qalb safja? Il-qalb safja hija dik il-qalb jew aħjar dik il-persuna. Għax bniedem mingħajr qalb ma jeżistix. Mela min il-mulej meta qed ngħidlu għamel minni bniedem sajjef, qalb safja, bniedem nadejf. Ifisser li jien lill-Alla qed nitolbu u ngħidlu għamel li jien inħallik taħdem f'ħajti. Kun int mulej li tmexxi l-ħajja tiegħi. Tħallinix mulej ninagħlaq fiha nfis innifsi u naħseb għalija biss. Tħallix li l-egoiżmu tiegħi jikmandani. L-ewwel qari jirrakkontalna hekk kif il-profeta juri lil David b'din il-parabbola b'din l-istorja li jgħidlu l-iżball li jagħmel. Kellu ħarufa waħda u int li għandek tant ħatlu dak il-wieħed li kellu. U ħafna drabi jeżies dan hu li jdallam lil qalbna l-egoiżmu tagħna meta jien nara biss jew nirraġuna u ngħid dak x'jaqbel lili ma jimportanix minn ħadd ieħor. L-importanti li ninqeda jien
għax ħaddieħor qiegħed warajja ibati ma jimpurtanix. L-importanti li jien qiegħed sew jien. Dik mhijiex qalb ta' bniedem sajjef. Il-qalb ta' bniedem sajjef, qalb safja tfisser bniedem li kapaċi jara il-bżonnijiet ta' ħaddieħor. Bniedem li kapaċi jafda anke f'ħaddieħor, mhux fih innifsu. Infatti jirrakkonta anke tal-Evanġelju fejn żbaljaw id-dixxipli. Mallem, minn hemm mhux se nerqu, għamel xi ħaġa ħassalvana. Ma ntebħux li jew kien qiegħed magħhom f'dik it-tempesta u jekk se jerqu ma ħajerqu wkoll magħhom. Ma ntebħux li l-mulej qiegħed hemm f'dik il-tempesta u lest li jgħinhom, lest li jwaqqafha. Kemm xi ħaġa sabiħa eżies. Li anki aħna fit-talb tagħna ta' kuljum ma nitolbux għalina nfusna biss. Anzi, nitolbu għal dawk ta' madwarna, għal min qiegħed ibati. Ejjew inkunu nies ġenerużi li ma nħarsux kemm ħanakwista jien, imma kemm se nagħti, kemm jien lest li ngħin lil ħaddieħor, kemm jien lest li ngħin il min qiegħed jgħix fil-maltempata tal-ħajja nagħtih idejja biex ngħinu isalva. Propju anke f'dan il-weekend bdiet mill-bieraħ Don Juan Farrugia il-television soċjo-reliġjuż il-UTV bħalissa għaddejja maratona biex jgħinu il-missjoni. Kemm xi ħaġa sabiħek f'dan il-weekend. ċemplu hekk, għatu xi ħaġa żgħira, ħanejnu il dawn in-nies. Ġabbu intervista ma' Fader Anton Grek li huwa missjonarju Awċi, fejn hemm letteralment familji jgħixu ġol-miżbla. Id-dar tagħhom mhix tal-ġebel imma maħduma mill-boros u mill-biċċiet tal-miżbla. Lanqas kelb ma tara u tħallih ifittex fil-miżbla, aħseb wara bniedem li jgħix b'dawn il-kondizzjonijiet. U dan x'wassalhom il dawn in-nies. Mill-egoiżmu tagħna eżis. Il-miżbla x'inhi? Il-miżbla tinħoloq miż-żejjed li aħna narmu mill-ħela. Jew hekk nitolbuh il-mulej, ħatkun hekk it-talba tagħna, dik li diġà bdejna biha din il-ġurnata hekk sabiħa li l-mulej qed jagħtina. Oħloq fija mulej qalb safja. Jehud jeżies, aħna l-koll li ninsabu fl-istess dajsa. Irrisqu it-talba tal-fiduċja tagħna fidejn il-mulej u nitolbuh biex jiftħilna qalbna l-kelma tiegħu biex hekk imexxina. Jew nagħmlu l-istess talba tal-Apostli u nitolbu l-mulej biex aħna nintebħu bil-preżenza tiegħu magħna u għalhekk nitolbu u ngħidu ibqa' magħna mulej, ibqa' magħna mulej. Kunu mulej mal-Knisja qaddisa tiegħek biex fil-waqt li tkun għaddejja tal-umanità bimħabba twassal il-kelma tiegħek, kelma li turi l-imħabba u l-maħfra. Nitolbu għal-mexxejja tad-dinja biex imdawlin mill-kelma tiegħek u mhux mill-egoiżmu tagħhom jarfu jaħdmu għal waqfien minn kull gwerra
biex kull bniedem isib id-dinjità tiegħu. Nitolbu. Nitolbu propju hekk għall-missjonarji tagħna. Dawk li ħallew art twilidhom u qegħdin fost l-ifqar fost il-fqar biex jgħinu lil dawn ħutna. Kunu magħhom mulej, għatihom il-qawwa dak kollu li huwa meħtieġ. Nitolbu. Nitolbuk mulej għalina l-koll, għal-morda tagħna, speċjalment dawk li f'mumenti taqtih il-qalb iħossuhom li qegħdin jerqu. Għamel li huma jintebħu, li inti qiegħed magħhom lest biex terfa'hom. Nitolbu. Għalina l-koll hawnhekk miġbura għal din l-Ewkaristija imqazza biex narfu nożżu tassew il-ħobsla ta' kuljum li l-mulej jagħtina u narfu wkoll naqsmu dak li jipprovdilna ma' xulxejn u mal-batuti. Nitolbu. Fiskiet nresqu it-talbiet tagħna. U Alla ta' tiba bla qies li b'ħafna modi u diversi manjeri turi l-ħniena tiegħek magħna. Oħloq fina qalb safja u ġeddidna bl-ispirtu qaddejs tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Mulej Missier Qaddis, inti ddawwa lil fejma tagħna bid-dawl tal-fidi. Għamil l-offerti li ġibnielek u t-talb li qed nagħmlulek bl-interċessjoni tal-Om ħelwa tal-Feddej iżommuna sħaħ fil-fidi u ħerqana fl-imħabba bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna il fuq. Nidżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Missier Qaddis, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr għal tant ġubijiet ta' imħabba u ta' grazzja li fil-ħnina tiegħek għamilt mal-Verġni Mqazza Marija. Iġiet meħlusa mit-teba tad-dnub tan-nisel u ġisimha ma rax it-taħsir tal-qabar biex bubita bla mittifsa saret il-kamra ta' ġmiel li ma bħalu li minnu ħareġ Kristu biex ikun dawla l-ġnus u għarus tal-Knisja. Minħabba bina kisbet glorja kbira u tiddi għall-insara bħala d-dawl tat-tama u l-ħarsien tal-fidi. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nifqu nfaħruk fuq l-art u bla għeda intennu lill-kobor tiegħek. Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti ismewwitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Qaddejs tas-sewwient mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mirrajħ ibati ħal ħobs, radd il-ħajr, qasam,
tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi, reġarad il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem, id-dem li jxirrit għalikom għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidej. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għaliex għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Mitċo kontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqaf fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek għala missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina. Daħalniex fit-tiġrejb, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidej tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, jien li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħinien dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
jew fi skiet ta' qalbna fil-waqt li nirringrazzjaw il-mulej tal-li joġbu jingħaqad magħna, nitolbuh tassew hekk u nġeddu it-talba tagħna u ngħidulu oħloq fija mulej qalb safja. Nitolbu. Wettaq mulej fil-fema tagħna s-sagramenti tal-fidi vera biex aħna nisqarru lil Ġesu li twilet mill-Verġni Marija huwa veru Alla u veru bniedem bil-qawwa tal-qawmin tiegħu mill-imwiet għas-salvazzjoni tagħna aħna jistħoqilna naslu għall-għena ta' dejjem bi Kristu Siedna. Ejjew dawn it-tlieta famarijiet u nofruhom propju llum hekk għall-missjonarji Maltin u Għawċej. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Ibn u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.